Fil-bidu tal-kampanja referendarja, Lawrence Gonzi wassal lill Partit Nazzjonalista biex jiddikjara ruħu kontra id-dħul ta' divorzju f'Malta. Issa illi l-poplu Malti wawċi tal-verdett tiegħu, il-Prim Ministru għażel illi ma jindirizzax lill ġurnalisti biex jagħti reazzjoni tiegħu u jwieġeb il-mistoqsijiet. Gonzi għamel bistqarrija rekordjata fuq il-PBS li ġiet imxandra malli ħarġu l-ewwel indikazzjonijiet tar-rebħa tal-IVA. Il-Prim Ministru ammetta li x-xewqa tal-poplu tmur kontra l-opinjoni tiegħu. Ir-riżultat tal-maġġoranza favur id-divorzju mhuwiex ir-riżultat li xtaqt jien. Fakkar kif b'dan ir-riżultat sa issa d-divorzju għadu ma daħalx f'Malta, qal li ser ikun biss wara li l-liġi tgħaddi mill-Parlament li jidħol dan id-dritt ċivili. It-twettiq tar-rieda tal-maġġoranza irid naturalment isir waqt li tkun rispettata l-kuxjenza ta' dawk id-deputati li jħossu li mhux possibbli għalihom li approvaw tali liġi u għalhekk ser ikollhom jastjenu jew jivvutaw kontra. Lawrence Gonzi ma tax indikazzjoni dwar meta ser iressaq il-liġi fil-Parlament